E-Wedil, iċ-ċikkolata nazzjonali Pollakka stabbilita fl-1851, famuża l-ħafna tipi u tomiet differenti. Pruvawa u araw li mtoma hija l-favorita tagħkom. Isibuha fil-ħwienet ewlenin f'Malta u Għawdex. Il-ġimgħa fil-għaxija ltaqet għall-ewwel darba l-fera ġdida tal-Partit Nazzjonalista Teamstart li se tilqa' fiha s-sem ta' żgħażagħ adolescenti. F'din il-laqgħa Thomas De Martino ġie elett bħala l-ewwel president ta' din il-fera ġdida filwaqt li Nicole Zammit ġiet maħtura bħala s-segretarju eżekuttiv. Il-fera Teamstart issegwi twaqqif tal-programm ta' formazzjoni politika Future Leaders għal żgħażagħ li għandhom aspirazzjoni li jidħlu fil-ħajja politika. L-uffiċjali żgħażagħ ta' din il-fera qed ikomplu l-esperjenza politika tagħhom f'Teamstart wara li l-ewwel ħadu t-taħriġ politiku fil-programm Future Leaders organizzat b'kollaborazzjoni mal-Għażad. Għal din l-ewwel laqgħa attendew ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Clyde Pooley. Adrian Delija qal li l-Partit għandu fiduċja sħiħa fiż-żgħażagħ u jrid ifassal il-futur tal-partit u tal-pajjiż flimkien magħhom. Min-naħa tiegħu Clyde Pooley qal li l-partit niżżel l-età tat-tesseramenti għal 14-il sena u qed jassigura li tal-inqas 14-il membru fil-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit ikunu żgħażagħ biex ikompli jagħmel il-Partit Nazzjonalista partit aktar żagħżugħ. Il-laqgħa tmexxiet minn Mark Anthony Samut, il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista.